13 ta' April, San Martin l-ewwel, Papa u Martri, taw il-martirju għal-ħabta tas-sena 655. San Martin twieled f'Todi, fl-Umbria, l-Italja, u sar kleriku tal-Knisja ta' Ruma. Meta ġie elett Papa f'Lulju tas-sena 649, ma rridx li jiġi ikkonfermat mill-Imperatur Kostanz II kif kienet id-drawwa fi żmienu, għax Kostanz kien qed iħaddan l-ereżija tal-Monoteliti li kienu jiġħdu r-rieda umana fi Kristu. F'Ottubru tal-istess sena, San Martin sejjaħ sinodu fil-Lateran fejn ħadu sem 105 isqof u fost affarijiet oħra ġie ikkundannat it-Tajpos, editt li kien jipprojbixxi li wieħed jitkellem sew fuq rieda waħda u sew fuq żewġ ridiet ta' Kristu li l-Imperatur Kostanz II kien ħareġ ftit żmien qabel. L-Imperatur ħada bi kbira ħafna u għamel kemm seta' biex iġiegħel lil Papa jaċċetta it-Tajpos saħansitra ipprova jqajjem xiżma fost l-isqfijiet iżda ma rnexxilux. Fl-aħħar, fis-sena 653, l-Imperatur mbagħad bagħat Ruma lil Kallopjas u lil Tellurius bl-ordni biex jaqbdu lill-Papa San Martin. Il-Papa li dik il-ħabta kien marit kien maqbud u moħud f'nofs tal-lejl fuq ix-xmara Tevere u mibgħut Kostantinopli. Wara 3 xhur wasal fuq il-gżira Naxos, fejn l-Assisa żammewh sena u soġġettawh għal ħafna żeblieħ. Fis-sena 654 il-Papa Martin wieħed wasal Kostantinopli u għal 3 xhur kien miżmum f'qiegħ ta' ħabs. Wara li jinsam diversi xhur f'Kostantinopli, fis-sena 655 kien itturufnat f'Ċersonesius waqt li f'dan il-pajjiż kien maħkum minn ġuħ kbir. Il-martirju imtawwal tal-Papa San Martin l-ewwel ġie fit-tmiem tiegħu fit-13 ta' April tas-sena 655. Kien ilu Papa 6 snin u huwa l-aħħar fost il-papiet li mietu martri. Id-dbatijiet li sofra il-Papa Martin l-ewwel meta kien miżmum f'qiegħ ta' ħabs kif jidher mill-littri tiegħu kienu kbar ħafna, imma bħal Stifnu ħafer u kien jittama li jindmu u jbidlu ħajjithom. Kien abbandunat minn kulħadd u nnifsu jgħid li ħbiebu anki dawk li qabel kienu f'kuntatt miegħu telquh waħdu għax beżgħu jagħtuh l-inqas għajnuna. Fl-aħħar temmewlu dan il-martirju billi tawh il-martirju finali. Is-sinifikat reali tal-kelma martri ma ġietx mill-kelma mewt, iżda mill-kelma xhieda, nies li huma lesti li jċedu kollox, il-biċċa l-kbira tal-proprjetà prezzjuża tagħhom, il-ħajja tagħhom stess, jagħtu valur suprem lil kawża jew lil twemmin li għalihom jissakrifikaw ħajjithom. Il-martirju li wieħed imut għal fidi huwa l-mod estrem li xi wħud kellhom jgħaddu minnu biex juru it-twemmin tagħhom fi Kristu. Fidi ħajja li tixbaħ lil dik ta' Kristu u t-talim tiegħu u li minkejja id-diffikultajiet hija mitluba mill-insara kollha. Il-Papa Qaddis Martin irrifjuta li jiġħad twemminu bħala mod biex itaffi id-dbatijiet tiegħu jew biex jagħmel lilu nnifsu komdu mal-mexxejja ċivili. Kieku aħna x'konna nagħmlu? Fit-tieni ktieb, kapitlu 12 tal-Imitazzjoni ta' Kristu dwar tagħlim kif wieħed għandu jmut għad-dinja biex jgħix il-ħajja tar-ruħ, insibu dan. Il-ħajja kollha ta' Kristu kienet salib u dbatija, u int trid li jkollok il-mistrieħ u lena? Tiżbalja bl-ikraħ jekk tfittex ħaġa oħra ħlief id-dbatija, għaliex kollha kemm hi din il-ħajja qasira tagħna imimlija bil-miżerja
u mdawra bis-slaleb. U aktar ma r-ruħ tgħaddi l-quddiem fit-tiba, aktar issib slaleb itqal, għax il-piena li tħoss ir-ruħ mixħuta f'dan l-eżilju aktar tikber bl-imħabba. Imma il-bniedem hekk, għalkemm f'bosta ħwejjeġ jinsab imsallab, għandu xi ħaġa li ssabru u tferħu, għax jaf li billi jieħu paċenzja bis-slaleb tiegħu ġid kbir ikun qed jagħmel għalih innifsu. Ma li hu min rajh imittonqu għas-salib, l-imrar tad-dwejjaq tiegħu jinbidel f'tama ħelwa li Alla jennieh bil-grazzja tiegħu. L-aktar il-ġisem jinkett bit-taħbit, aktar ir-ruħ titqawwa bil-grazzja li Alla jsawwab ġo fiha. Xi drabi wkoll tant tiġih qawwa kbira fit-taħbit u fid-dwejjaq tiegħu, tant isir iħobb ix-xebħ tas-salib tiegħu mas-salib ta' Kristu li jixtieq li ma jkun qatt bla niket u gwaj, għaliex aktar ma jkun jiflaħ jerfa' slaleb tqala l-Alla, aktar jidhirlu li hu jkun maħbub minnu. Imma dan mhux ġej mill-ħila tal-bniedem, ġej mill-grazzja ta' Kristu. Tant hi qawwija u tant din il-grazzja tinsab fil-ġisem debboli tagħna li hu biħrara wisq kbira janna u jħobb ħwejjeġ li kieku minn għalih dejjem jobodhom u jaħrabhom. Nafuha mhux għall-qalb tal-bniedem li jerfa' s-salib, li jħobb is-salib, li jakkes lil ġismu, li jobdi dejjem bajnejh magħluqa u li jaħrab l-unuri u li jieħu paċenzja biż-żebleħ, li xejn ma jqis lilu nnifsu u jixtieq li jkun imżeblaħ, li jifraħ b'kull dwejjaq u b'kull ħsara u li ma jixtieq ebda għena f'din id-dinja. Infatti, jekk tħares ħarsa fuqek innifsek, issib li ħwejjeġ bħal dawn ma tiflaħx għalihom. Imma jekk inti titma' f'Alla, tingħatalek qawwa mis-smawiet u d-dinja u l-ġisem iġġibhom għal idejk. Anzi, anqas stess mid-demonju ma tibqa' tibża jekk tkun armat bil-fidi u mżejjem bis-salib ta' Kristu. Ħejji ruħek mela bħala għaddej tajjeb u fidil ta' Kristu biex terfa' bil-qalb is-salib tas-Sinjur tiegħek imsallab għall-imħabba tiegħek. Ħejji ruħek għal tant għawġ u dbatija minn kun xorta f'din id-dinja mnikta. Kull fejn tkun ma tarax ma wiċċek ħlief minn dan u kull fejn tinħeba ma ssibx ħlief minn dan. Hekk jeħtieġ li jkunu is-slaleb u dbatijiet u għaf ma tistax teħles minnhom xort oħra ħlief billi titqanna bil-qalb bihom. Ixrob bil-ferħa l-kalċi tas-Sinjur tiegħek jekk trid li tkun ħabib miegħu, li jkollok sehem miegħu. Is-sabar stennieh mingħand Alla jagħmel minnek kif l-aktar jogħġbu. Min għalik mitt idek għas-slaleb u anzi ħudhom bħala l-aqwa sabar tar-ruħ tiegħek għaliex id-dbatijiet ta' din id-dinja ma humiex biżżejjed biex tkun tistħoqlok il-glorja tal-ġenna, anzi kieku terfaħħom kollha int waħdek. Ebda ħaġa ma hi moġuba quddiem Alla, ebda ħaġa ma tagħmel ġid lil ruħna f'din id-dinja, daqs li bil-qalb imbagħtu għal Alla. Anzi, li kien fidejk aktar imissek tagħżel li tbagħti xi ħaġa għal Kristu milli li tgħix dejjem qalb ilena tar-ruħ. Hekk issir tixbaħ lil Kristu u lil qaddisin kollha tiegħu, mhux billi nkunu mimlijin bil-għena u bis-sabar, aħna nkunu naqalgħu il-merti u mmorru l-qudiem imma billi nerfgħu slaleb tqal u nixorbu l-imrar bil-qalb it-tajba. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla li tista' kollox, intajt għajnuna lil Papa San Martin biex ma jibżax mit-teddid u ma jintrebaħx mill-moħqrija fil-martirju tiegħu. Għati lilna wkoll qalb qawwija biex nilqgħu bis-sabar it-tiġrib kollu tad-dinja. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.